Għal Joseph Muscat, it-tibdil fil-Kostituzzjoni huwa biss eżerċizzju politiku bl-iskop li jaljena lill-poplu mill-problemi li ħoloq stess u li se jħallina bihom la jitlaq. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal dan meta kien qed jiġi intervistat mill-preżentatur u ġurnalist Sergio Malija fuq Radio 101. Adrian Delija qal li t-tibdil fil-Kostituzzjoni għandu jsir biex ikollna Kostituzzjoni li tkun tista' tkun il-veru tarka tal-Maltin u l-Awċin. Meta niddiskutu l-Kostituzzjoni, partikolarment f'gvern mifni bil-korruzzjoni illi kasbar is-saltna ta' dritt illi huwa ola mill-liġi, meta nitkellmu fuq il-Kostituzzjoni u aħna il-nissa xhur nitkellmu li hemm bżonn insaħħu l-istituzzjonijiet u nagħmlu t-tibdiliet li hemm bżonn anke fil-Kostituzzjoni. Jiġi ġew Muscat u jgħidlek iwa tal-Kostituzzjoni għalija taf xi tfisser li nneħħi slaleb minn ġar klassijiet u nniżel l-slaleb minn ġar kmamar fejn qegħdin. Għax għalija dik il-Kostituzzjoni. Il-Labor Joseph Muscat għalih il-Kostituzzjoni mixej ħlief eżerċizzju politiku ieħor. Fl-intervista Adrian Delija qal li l-oppożizzjoni għandha l-idea tal-tibdil kostituzzjonali iżda l-gvern għadu ma ressaq l-ebda proposta konkreta. Ħankun ċar. M'hemm ebda ftehim ta' xejn dwar tibdil kostituzzjonali. Il-Partit Nazzjonalista ma ftehim dwar xejn la ma' Joseph Muscat, la ma' l-gvern u la ma' ħadd. Jekk irridu nkunu serji, jekk ma rridux narmu wkoll il-Kostituzzjoni tagħna bħal kart oħra f'logħba politika ta' voti. Allora qabel ma jitkellem Joseph Muscat għandu għall-inqas ikollu l-dinjità illi l-Kostituzzjoni tagħna jurija r-rispett. Jekk ħan nitkellmu fuq il-Kostituzzjoni, ejja nitkellmu bir-rispett, ejja naraw x'hemm bżonn bħala tibdiliet, ejja naraw fejn huma n-nuqqasijiet, ejja naraw kif dan il-pajjiż għandhom jissaħħu l-istituzzjonijiet. Fl-intervista Adrian Delija tkellem dwar il-bejħ tal-isptarijiet u l-mod kif il-Maltin qed iħallsu miljuni mit-taxxi tagħhom lil xi ħadd li ma jafux. Il-Gvern Konrad Mizzi u jien insaqsi wkoll lil Chris Fern għamel dan in-negozju biex jisraq lil Maltin u l-Awċin. Dan in-negozju kien ippjanat li jfalli biex xi ħadd jagħmel il-miljuni. U hekk kif il-gvern qed iwebbes rasu mat-tobba f'tilwima industrijali mal-mam, Adrian Delija qal li l-politika tiegħu ili jinvesti fin-nies. L-investiment fis-saħħa huwa fin-nies tagħna għandna talent bħal dak. Noħorġu blaqwa tobba, blaqwa infermiera. Għandna don illi n-nies tagħna fis-settur tas-saħħa bħal f'setturi oħra huma fost l-aqwa fid-dinja. Ejja ninvestu fihom mela niġġieldu mat-tobba. Ejja ninvestu fil-ħaddiema tagħna mela niġġieldu man-nersi. Fl-intervista Adrian Delija tkellem dwar oqsma oħra fosthom l-edukazzjoni u l-ħadma tal-gvern li bija ta' art verġni fiż-żonqora l-ispekulaturi. Dwar ir-reshuffle fix-Shadow Cabinet, Adrian Delija qal li dan sar biex il-Partit Nazzjonalista ikollu politika bbażata mhux fuq is-setturi iżda fuq il-bżonnijiet u l-ħtiġijiet tan-nies.